Is-sitwazzjoni fl-Isptar Monte Carmeli tanti prekarja li madwar 30 pazjent se jkunu qed jiġu trasferiti lejn istituzzjoni privata minħabba nuqqas ta' infermieri jew carers li jieħdu ħsiebhom. Dan żvelaħ Paul Paċ, il-President tal-Unjon tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN, meta kien mistieden fil-programm Iswed fuq l-Abjad fuq Net Television. Waqt li Mater Dei jiftħu l-kuruturi, mhux l-ewwel darba marit literalment m'għandu s-sodda f'ġurnata sħiħa mbagħad billejl jibdew iċemplu fejn jsew iraqduhom. Jagħmel ġurnata sħiħa. Sħiħa bla sodda. U mbagħad filgħaxija jibdew iċemplu fejn jisibu kien xi sodda fejn musser jimur jorqod. Paul Paċ kompla li 75% tal-Isptar Monte Carmeli għandu problemi strutturali fis-soqfa minn kmamar għal-pazjenti sesswali għal-viżitaturi. Oħrajn kellhom jitbatlu u allura pazjenti spiċċaw stivati fuq xulxin. Meta bdew jidhru l-ewwel problemi fl-infrastruttura qatt ma saru xogħlijiet minflok it-tella u protezzjonijiet biex is-saqaf ma jċedix. Kien għalhekk li l-MUMN iddeċidiet li tagħmel pressjoni bil-midja minflok ma ddaħħal azzjonijiet industrijali. Grazzi għal dawn it-taħdidiet beda jiċċaqlaq xi ħaġa tant li ħarġu sejħiet għal parteċipazzjoni. Minnaħa l-oħra f'ċirkostanzi oħrajn saru direct orders mill-ewwel iżda l-Isptar Monte Carmeli id-direct orders kienu no area. Meta ġejna l-Mount Carmel direct orders kienu no area. Issa bdi request for participation, suppost daħin numru ta' kontratturi, qed nagħtu ċans l-aħħar ta' dax-xahar għax kunu għalqu fit-18 ta' Ġunju u naraw kemm hemm. U jekk il-numru ta' kontratturi issa bdu xi 3 affarijiet 4 proġetti f'daqqa. Anke fis-sitwazzjoni tal-infermiera hemm nuqqas kbir fost l-oħrajn b'każijiet fejn pazjenti jaħarbu mill-Isptar Monte Carmeli għax m'hemmx biżżejjed infermiera u staff ieħor li laħaq mal-pazjenti kollha li hemm. Minflok qed ikollhom jitqabdu l-carers tal-kuntrattur privat. Il-President tal-MUMN qal li f'Monte Carmeli hemm bżonn ta' arranġatura mill-qiegħnet għax is-sitwazzjoni attwali qed toħloq inkonvenjenzi kbar lil pazjenti kollha. Dan flimkien ma' ċirkostanzi oħrajn bħal meta f'Monte Carmeli jintbagħtu persuni bil-vizzju ta' droga. Il-ġimgħa l-biera ċifet telefonata għalkemm Monte Carmeli mhuwiex rehabilitazzjoni ta' droga, daħlu numru ta' nies ibatu bil-vizzju ta' droga. Matul il-programm ippreżentat minn Simon Vella Gregory kienet trattata wkoll is-sitwazzjoni ma' Stewart Healthcare dwar il-fiżjoterapisti fl-Isptar San Luqa. Paul Paċ fakkar kif wara d-dewmien mill-kumpanija li għandha f'idejha t-3 sptarijiet pubbliċi biex toħroġ masterplan għad kabbir ta' dan id-dipartiment jew tagħmel xi investiment, l-Unjon ma kellix għażla oħra li flit mur għad-direttivi. Sa dan it-tant fit-tieni parti tal-programm ingħaqad ukoll il-kap eżekuttiv ta' Mater Dei, Ivan Falzon, li flimkien mal-President tal-MUMN iddiskuta l-kwistjoni tal-ikel fl-isptar. Ivan Falzon qal li lest jiddiskuti l-azzjonijiet preżenti fid-dettall anke minħabba d-delikatezza tal-post, l-impjegati u min jieħu s-servizzi. Vera li l-ambjent tal-isptar huwa stressanti, ipoġġi ċertu pressures fuq l-individwu, imma li kelli parti biss minn sistema sħiħa ta' kif nistgħu naħu dak il-pressure. Kif din is-sena 12 waħda mill-ftuħ uffiċjali tal-Isptar Mater Dei, il-kap eżekuttiv qal li l-impjegati llum żdiedu b'tali mod li fejn qabel kien ikollok infermiera għal 6 pazjenti, illum dan ir-ratio niżel għal infermiera l kull 3. Iżda fadal xi jsir. Finalment iż-żewġ mistednin irringrazzjaw mill-qalb lill-istaff għad-dedikatezza li jaħdmu biha minkejja l-isfidi li jiltaqgħu magħhom ta' kuljum.